Kif vela Net News fit tal-ġranet ilu is-Siġiewi wara s-sena biss diġa tilef is-sindku tiegħu. Is-sindku tas-Siġiewi issa huwa Dominic Grech li fl-aħħar elezzjoni tal-kunsilli lokali ġie tielet minn fost il-kunsilliera Laburisti u l-ħames minn fost il-kunsilliera kollha. Dan wara illi tnejn li għadda Kirsten Sant bat ir-riżenja tiegħu mill-karika ta' sindku. Fil-laqgħa li saret tlieta fil-għaxija fil-binja tal-Kunsill Lokali tas-Siġiewi, Kirsten Sant spjega r-raġunijiet tar-riżenja tiegħu. Imbagħad kien imiss li l-Viċi Sindku Rodien Haber tiġi mistoqsija taċċettax il-karika ta' sindku. Hija rrifjutat li sservi bħala sindku ta' Siġiewi għal raġunijiet personali biex imbagħad aċċetta Dominic Grech. Grech kien ġab 638 vot fl-ewwel qatt tal-aħħar elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Siġiewi u bekk ġab biss it-tielet l-aħjar riżultat minn fost il-kunsilliera Laburista. Fl-elezzjoni ta' sena ilu l-Partit Nazzjonalista eleġġa 3 kunsilliera waqt li l-Partit Laburista eleġġa 4 kunsillieri. Skont il-liġi tal-kunsilli, sindku jrid jinħatar minn dak il-partit li jkun eleġġa l-akbar ammont ta' kunsillieri. F'kumment lil dan l-istazzjoni il-Minority Leader Alessia Bsajla Zammit irringrazzjat lil Kirsten Sant ta' servizz tiegħu u awgurat lil Dominic Grech fil-kariga tiegħu. Qalet li qed tistenna li l-Partit Laburista jwettaq il-wedi li għamel lill-poplu tas-Siġiewi u stqarret illi fil-waqt li diġà għaddiet sena mill-leġislatura, it-tmexxija Laburista għadha ma sabitx saqajja sabiex tmexxi b'mod effettiv. Alessia Bsajla Zammit tenniet li l-Kunsilliera Nazzjonalista ser jibqgħu jkunu l-grupp maqut ta' kunsilliera illi joffru l-idejat u l-viżjoni propja raħal sabiħ tas-Siġiewi.